Is-sena 2018 se ġġib magħha numru ta' innovazzjonijiet tal-Belt Valletta u fost dawn insibu l-ftuħ mill-ġdid tas-suq. Mal-ewwel ftit jiem li ilu miftuħ is-suq tal-Belt Valletta diġà żaruh eluf ta' nies, dan hekk kif ġibet l-attenzjoni ta' kemm Maltin u kif ukoll numru kbir ta' turisti. Il-proġett il-ġdid tas-suq tal-Belt jaqqat il-passat bil-kolonni tal-istruttura u l-arkitettura tibqa' dik oriġinali mal-modern b'dera aktar attrajenti. Iżda anke l-kunċett tal-ikel ingħata dera aktar innovattiva, dan hekk kif hemm 14 il-stabbiliment tal-ikel u xorb varjat li jolqot il-gosti ta' kulħadd. Fost il-ħwienet stabbiliti u ġodda li nfetħu insibu ikel bħal sushi u pizza sa anke pastizzi u ftajjar. L-ambjent Malti fil-binja tas-suq tal-Belt jinsab sal-iċken dettall sa anke l-uċċuħ tal-imwejjed magħmul b'diżinn ta' madum tradizzjonali Malti. Iżda minn barra l-istabilimenti tal-ikel li jiftħu mill-10 sas-sija ta' filgħodu, fis-sular t'isfel hemm ukoll xeħta aktar tas-suq tradizzjonali bi prodotti tal-ikel artiġjanali flimkien ma' ħaxix, frott, laħam u ħut frisk li jiftaħ kmieni mis-6 ta' filgħodu sal-10 ta' filgħaxija. Din is-sena kif il-Belt Valletta se tkun il-Belt Kapitali Ewropea għall-Kultura se tagħti lok għal numru ta' eżibizzjonijiet u attivitajiet biex jiġu organizzati f'dan l-istess suq tal-Belt. Kif mhux biss hemm spazju għall-ikel iżda anke għall-kultura Maltija. Fatt interessanti hu li l-proġett ġie stmat li jiswa 13 miljun euro, iżda taħt l-istess suq tal-Belt fit-triq il-merkanti instabu pedamenti aktar antiki li jammontaw il-proġett totali għal spiża ta' 14 miljun euro.